Il-Partit Nazjonalista issa ħareġ biskuża ġdida dwar il-fatt li qed jibqa' kontijiet finanzjarji u rapport ta' donazzjonijiet biksur sfaċċat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Boperat illegali Michael Piccinino għal il fat li ma ġie għad sissa rapport wieħed ta' sena sħiħa minn Bernard Grek -kap ta l kap tal-Partit Nazjonalista u dovut minħabba problemi ta' rizorsi umani.

Bernard Grecken kien għal li kellu problema li ma setax isib imqara auditur wieħed li l-est jitfa jismu japprofa l-accounts tal-Partit Nazjonalista, indikazzjoni ċara ta' taħwit li fjom. hemm kultant komplikazzjonijiet ħafna drabi kunu mmerija taġi viri l-inti kollu bżon u ma s-sibx mill ewwel per eżempju. U għallura għanti ċerti kommi, ma nsemmat għamal għomx fil-ħin. Pecċinino jessa ħareċ biskuza ġdida u għalli mux bis minħabba li ma s-sib xawdituri. Meta t il-problema ta' rizorsi umani ġifiri ma s awdituri. xawdituri. mux kusur li ma s-sib xawdituri bis. Ja kwestjoni, illi ovjament t għuzmin u għal biex ta' għamil Imbati pressat aktar u għal li jemmi id difukultajiet u id-dewmin

Fil-partit nazjonalista komplew jikbru l-mistoqsijiet fuq il-vera raġuni għax il-partit ta' Bernard Grek baqa ma' prezenta l-ebda rapport finanzjarju u dawk ta' donazzjonijiet fil-midja ġew notati u kol situazzjonijiet ta' audituri li mux les li jaħdmu fit-taħwida manja li jem fil-finanzi tal-partit nazjonalista minn du Bernard Grek li u kol kompla bl-iskema segreta ta' ċedoli li kien ħoloq preċedentament minn buzutil biex idur ma' l-istess liġi tal-finanzjament tal-partiti.